Millum, kull min jivvjaġġa lejn pajjiżna minn pajjiżi fil-lista l-ħamra mhuwiex mitlub jippreżenta d-dokumentazzjoni tal-PLFs mal-wasla tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan fid-dawl aktar rilax tal-miżuri brabta mal-pandemija tal-COVID-19 hekk kif pajjiżna qabad b'mod meqjus responsabbli pass b'saħħtu lejn normalità lil minn din l-imxija. It-tnejn filgħodu kru ta' One News żar l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn segwa l-andament tal-attività issa li l-ajruport kważi reġa' lura għal dak li konna mdorrijin bih fl-2019. Hemmhekk tkellimna ma' Alistair Lowell li huwa l-Environmental Health Practitioner fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Huwa spjega kif għalkemm tneħħew ir-restrizzjonijiet kollha, l-ajruport xorta qed jieħu l-prekawzjonijiet billi jażel uħud mill-passiġġieri b'mod każwali sabiex jerġgħu juru d-dokumentazzjoni marbuta mal-COVID-19. Dawk in-nies li ġejjin mid-żoni li huma l-ħomor m'hemmx għalfejn iktar jippreżentaw il-Passenger Locator Form li għal PLF dik hija mitluba biss għal dawk li ġejjin mill-Dark Red Countries. Apparti minn hekk, bħalma taraw, mhux qed imwaffqu l kulħadd. Bħala checks qed isiru randomly, ġifieri jiġu n-nies għandna 4 boots u nwaffqu dawk il-4 min-nies. Ovvjament kif jitbatlu narġgħu nimlew il-boots u niċċekkjaw il-COVID documentation li għandhom bżonn biex jitilgħu Malta. Lowell spjega kif minn dawn il-pajjiżi il-passiġġiera mitluba biss jippreżentaw iċ-ċertifikat ta' tilqim. Fl-assenza ta' dan jistgħu jiġu ppreżentati minflok test negattiv jew ċertifikat ta' rkupru mill-COVID-19 mingħajr ħtieġa ta' kwarantina. One News niżel ukoll fis-sala tal-waslit fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. B'differenza mill-aħħar snin ta' pandemija, stajna ninnutaw kif ebu għal kollox il-kjujiet li kienu jinġemgħu sabiex jiġu ppreżentati d-dokumenti kollha tal-COVID-19 fosthom il-PLFs. Ebu wkoll iskrivaniji fis-sala tal-waslit fejn fihom kienu jiġu ppreżentati dawn id-dokumenti biex bekk l-istess sala għall-ewwel darba f'aktar minn sentejn irritornat lura l-istat oriġinali tagħha. Dan, irrimarka Alistair Lowell, se jtejjeb mhux biss l-esperjenza tal-passiġġieri li għaddu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta imma wkoll l-andament. Ovvjament, mhux qed ikun hawn dawk il-queues forsi li kien qed ikun hawn qabel. Għax qabel konna qed nagħmlu 100% checks, jiġifieri kull persuna li kienet tiġi hawnhekk konna niċċekkjawha, issa qed nieħdu randomly. Allura ovvjament in-nies qed jimxu ħafna iktar malajr. One News seta' jennota andament pożittiv l-Ajruport Internazzjonali tul il-ħil għat-tammek, indikazzjoni oħra tan-normalità li qed joqrob lejha pajjiżna e kif mistenni sajf impenjattiv ta' xogħol b'numru ferm pożittiv ta' turisti f'pajjiżna.